L-Unjoni Ewropea hija organizzazzjoni bbażata fuq l-istat ta' dritt. Dan ifisser li l-pajjiżi u l-istituzzjonijiet li ffurmaw l-Unjoni Ewropea huma meħtieġa josservaw ir-regoli li jkunu qablu kollettivament dwarhom. Iżda, meta ma jkunux jistgħu jaqblu dwar xi jfissru dawn ir-regoli, jew dwar jekk ir-regoli jkunux ġew osservati, min jiddeċiedi? F'kull entità demokratika hija l-ġudikatura li twettaq dan ir-rwol. Il-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea hija l-organu ġudizzjarju tal-Unjoni Ewropea. Il-Qorti tal-Ġustizzja li tinsab fil-Lussemburgu tiżgura li l-liġijiet tal-Unjoni Ewropea jiġu osservati u applikati bl-istess mod mill-Istati membri u mill-istituzzjonijiet kollha għal benefiċċju tagħna bħala ċittadini. Meta tqum tilwima dwar xi tfisser liġi tal-Unjoni Ewropea jew dwar jekk hijiex valida, hija l-Qorti tal-Ġustizzja li tikkjarifika l-kwistjoni. Jekk bħala eżempju Qorti Nazzjonali ma tkunx ċerta kif għandha tapplika liġi tal-Unjoni Ewropea, il-Qorti tal-Ġustizzja qiegħda hemm sabiex tgħinha u tista' tagħti deċiżjonijiet preliminari dwar it-tifsira tal-liġi tal-Unjoni Ewropea. Sabiex bekk il-Qorti Nazzjonali tkun tista' tkompli bil-kawża li jkollha qudiemha. Bekk il-Qorti tiżgura li aħna bħala ċittadini ingawdu mill-protezzjoni tal-liġi tal-Unjoni Ewropea eżattament bl-istess mod madwar l-Unjoni Ewropea kollha. Ġustizzja għal 500 miljun ruħ iggarantita mill-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea.